Sistema ġdida fiċ-ċimiterju ta' Ħalija għandha lan li żżid l-ammont ta' oqbra fi spazju li diġà hu limitat. Fin-nofs ta' żewġ karreġġjati li fihom it-traffiku ma jaqta' xejn, fiċ-ċimiterju ta' Ħalija hemm taħlita ta' oqbra privati u oqbra tal-Knisja. Fl-oqbra tal-Knisja jindifnu dawk li jmutu bla qabar privat. Iżda kull ma jmur l-ispazju f'dawn l-oqbra qiegħed jonqos u kien Joseph Manjon li jieħu ħsieb dan iċ-ċimiterju li ħareġ bl-idea tal-oqbra mal-ħajt. Ġibna l-permessi min-naħa tal-miepa, ġibna l-permessi min-naħa tas-sanità u l-lum dawn il-kompartenti qed naraw warajna. B'din is-sistema ħankunu nistgħu nneħħu katafri minn ġol oqbra tal-Knisja u nippostjawhom fil-kompartamenti mal-ħajt. F'kull kompartament joqogħdu 8 kaxxi tal-stainless steel magħmula apposta għal dan il-proġett li fihom jitpoġġa l-għadam tal-katavri li jitneħħew mill-oqbra tal-Knisja. Il-persuna tkun kbira kemm tkun kbira wara sentej il-ġisem jispiċċa u kull ma jifdal l-għadam. L-għadam se jinġabar il-kaxxa tal-stainless steel u kemm tkun kbir xorta f'kaxxa f'dik tittoqgħod. Fiċ-ċimiterju ta' Ħalija hemm mal-170 qabar illi 40 minnhom huma tal-Knisja u Joseph Manjon ilu jieħu ħsieb dan iċ-ċimiterju għal dawn l-aħħar sentejn. Grazzi għall-idea u l-inizjattiva tiegħu li joħloq din is-sistema ta' oqbra mal-ħajt, aktar nies minn Ħalija jistgħu jistrieħu għal ħajja ta' dejjem fiċ-ċimiterju tar-Raħal minflok fiċ-ċimiterju l-kbir tal-Addolorata. Waqt li jgħidilna kif miċ-ċimiterju Joseph ma jbeżżaw xejn. Ma nibżax, imma jiena naħseb illi iktar minn ħadd ieħor inħoss dik l-idea illi xi darba rridu mmutu. Forsi minnu kien hemm barra ma jagħtix każ dik l-atmosfera, ma dik l-atmosfera u torqod miegħi. Ifhem jien sodisfatt illi bħalma kont fil-Kunsill għamilt ħafna xogħol ġo Ħalija, sentejlu spiċċajt ġo ċimiterju. Għamilt xi ħaġa li bija jistieqeda ħadd ieħor. Iċ-ċimiterju ta' Ħalija nfetaħ lejn l-aħħar tas-seklu 19 u oriġinarjament kellu jservi bħala ċimiterju għal pesta. Madankollu dan qatt ma seħħ u sal-lum għadu jservi bħala ċimiterju normali. Fost oħrajn fih hemm mitfunin l-eks Prim Ministru u eks kap tal-Partit Nazzjonalista Ser Ugo Mifsud u l-mara tal-eks Prim Ministru Edi Fenekadami, il-mibkija Mary Fenekadami.